Il-pensjonijiet ġew diskussi fid-dettall waqt business lunch organizzata minn STM Malta, fejn intqal kif għal pajjiż b'tant benefiċċji soċjali bħal pajjiżna, il-pensjonijiet jistgħu jkunu l-akbar uġigħ teras fl-ekonomija. Dan mod speċjali meta pajjiżna għandu popolazzjoni li kull ma jmur qiegħda tixjieħ. Preżenti għal dawn id-diskussjonijiet kien hemm il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana li appella lis-settur privat sabiex jgħin li l-Gvern jagħmel bidla bżonn juża fil-kultura marbuta mal-pensjonijiet fejn ħaddiema ta' kull età jaħsbu dwar il-futur tagħhom mill-aktar fis possibbli. Il-pensjoni hija xi ħaġa li forsi ħafna nies kultant ma jagħtux kasha qabel jaslu għaliha. Naħseb dik hija l-attitudni żbaljata x'illum il-ġurnata f'pajjiżna in-nies meta jixjieħu l-aktar li għandhom probabilità fl-Ewropa li jibqgħu ħajjin. Għaldaqstant f'dak il-perjodu f'ħajtek meta tkun kwietu jkollok aktar iċ-ċans li tgawdi ħajtek u aktar importanti li jkollok ir-riżorsi finanzjarji disponibbli. Intant il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia stqar li hemm bżonn aktar edukazzjoni dwar il-pensjonijiet minn età żagħżugħa. Saħaq ukoll il-Gvern qed jinbutta l-kunċett ta' anzjanità attiva u li l-anzjani jibqgħu parteċipi fis-soċjetà. Il-Gvern qed jagħti opportunitajiet, il-Gvern beda jagħti opportunitajiet ta' anzjanità attiva. U li minflok persuni jieħdu dik l-opportunità li għandhom li jirtiraw ta' 61 sena illi jkomplu fid-dinja tax-xogħol u il-Gvern qiegħed jinċentiva lil dawk il-persuni li jibqgħu fid-dinja tax-xogħol.